telefonata. Mela, ma għandna wkoll il-kap tal-Oppożizzjoni se noħodlu kumment dal-waqt, għandna wkoll il-Prim Ministru ta' Malta fuq telefon. Nsellimlek, Prim Ministru. Hello Joe. Hello Joe, lilek, il-Bjorn u l-kull meqet jarana l-lejla. Għajdinna, Prim Ministru, il-messaġġ tiegħek. Jien m'għandix dubju li l-poplu Malti ċi għal darbora ħajkompli juri solidarjetà. Aħna bħala Gvern inkomplu nejnu f'din il-missjoni grandjuża li daħala li hija Bjorn, inkomplu nejnu fil-operat, fil-dak li għandu x'jaqsam mal-ispejjeż li kien hemm ta' kuljum. Dik hija parti mid-dover tagħna għaliex tajjeb illi ngħid aħna nistgħu anke diskussjoni għat-tieni dar ukoll illi n-nies qegħdin jagħtu sehemhom bil-koordinazzjoni ta' Bjorn u tal-fondazzjoni tiegħu biex joħorġu l-ispejjeż kapitali. Ovvjament hemm spejjeż kbar ta' kuljum biex inti tmexxi post bħal dan u aħna nkunu qegħdin nitflu biex ngħinu għal dawn l-ispejjeż ta' kuljum. Nirringrazzjaw, aħbar sabiħa. Grazie ħafna Prim Ministru. Aħbar sabiħa li x'qala xiġri. Intom qegħdin tgħinu biex timbena id-dar u tinfetaħ id-dar. U l-Gvern se jgħin kif għadu kif qal il-Prim Ministru biex ikun tista' titmexxa din id-dar kuljum. Kuljum. Kif qed tħossok Bjorn tisma' aħbar bħal din? Ovvjament hija xi ħaġa inkredibbli li kellna il-fondi blajnuna biex nirranjaw. L-ewwel dar kien ħaġa kbira, din id-dar fiha d-doppju tal-ispejjeż u d-dar għandna il-garanzija li once se tinfetaħ ħatibda tirranja mill-ewwel għaj diġà għandna l-għajnuna garantita, hija xi ħaġa enormi. Grazzi ħafna mezz, grazzi ħafna. Ejjew. Dan dejjem għad li dan huwa proġett ta' Malta kollha. Mhuwiex proġett tiegħi biss. L-awtoritajiet, il-Gvern għamel sehmu issa jmiss lilkom il-Maltin normali li flimkien tagħtu donazzjoni biex nagħmlu niftħu. Nibnu dan il-proġett u kemm jista' jkun niftħuh malajr u nilqgħu kemm jista' jkun. Ikun nies inkomplu dil-festa ta' solidarjetà il-kol flimkien, nies, poplu, għaqdiet u Gvern kollha flimkien biex intejbu il-ħajja ta' kull wieħed u waħda minna ċemplu u ċemplu. Grazzi. Il-ħaqna it-300,000 u allura